Jiġifieri hawnhekk l-argument li jiena nemmen huwa l-iktar wieħed prinċipali mhuwiex jekk taqbilx mal-kaċċa jew le, jew mal-insib jew le, jew ma' delizzji tradizzjonali oħrajn, jiġifieri mal-prinċipju huwa jekk persuna f'Malta jew Għawdex li tgawdi minn wieħed mid-delizzji tradizzjonali, l-istat għandux jipproteġiha bis-saħħa kollha tiegħu biex tibqa' tgawdi d-delizzju tradizzjonali. U l-fehma tiegħi hemmhekk hija li iva għandna nużaw l-għodod legali kollha biex dawk id-delizzji tradizzjonali nipproteġuhom għaliex nifhem ukoll l-importanza tad-delizzju fil-ħajja tal-bniedem. Il-bniedem mhux magħmul mix-xogħol biss, imma d-delizzju jikkostitwixxi parti importanti fil-ħajja tal-bniedem u għalhekk konna fil-verità aħna l-unika gvern illi kontrarjament għal dak l-għamel ħadd ieħor illi daħaq minn min għandu d-delizzji tradizzjonali u daħqu bihom sfaċċatament bil-miktub u dik il-kelma marru lura minnha. Aħna se nagħmlu kif għamilna dak kollu li huwa possibbli anke jekk l-eventwali deċiżjoni tal-ECJ tiġi kontrarja. Aħna se nibqgħu nagħmlu dak kollu li huwa possibbli li dak li huwa tradizzjonali f'pajjiżna nipproteġuh għaliex għandek eluf ta' dilettanti li jien nemmen għandhom dritt igawduh dak id-delizzju.